Nhar is-29 ta' Ġunju l-Knisja Kattolika tiċċelebra l-Festa ta' San Pietru u San Pawl, il-martirju tal-ewwel Papa u ta' Missier Malta Kattolika. Festa li bdiet tiġi ċelebrata f'pajjiża minn qabel żmien il-Kavalliri ta' San Ġwan. Għal din l-okkażjoni l-Arċisqof ta' Malta Charles J. Ċikluna iċċelebra qudiesa pontifikali fil-Katedral tal-Imdina, fejn insista li fil-festa solenni ta' San Pietru u San Pawl għandna nitwolbu għal ħarsa ta' ħnina ta' Ġesu Kristu, ħarsa li timlina b'kuraġġ u mħabba. Huwa qal li din il-festa tfakkarna biex nirringrazzjaw lil Alla għal dak li provdinna, il-ħolqien u l-ambjent ta' madwarna, u kien hawn fejn fakkar biex nieħdu ħsieb l-ambjent. Qed nibżgħu għalih għall-bija tagħna u l-ambjent li minna joħroġ. Il-festa tal-imnarja ta' kull sena titfakkarna li l-eruq tagħna ma jistgħux jikbru fil-konkos u s-siment. Min jista' jifhimni ħajjifhem. Charles Ċikluna qal il-ġustizzja ta' din id-dinja hija mxelfa iżda dik ta' Alla żgur li mhix. L-Arċisqof tkellem dwar il-progress u jekk dan il-progress u x'qed iwaslilna il-ħelsien u l-paċi vera. Aħna nsejħu tant affarijiet bil-kelma sabiħa ta' progress. Progress. Imma qed iwaslilna ħelsien veru dan il-progress. Qed jagħtina paċi vera. Dik il-paċi li ma tista' tixtriha b'debda balla liri konna ngħidu sa euro. L-ebda flus ma jistgħu jixtrulek il-paċi. U għamel referenza wkoll għall-ġlied u l-inċidenti li ta' kuljum qed nisimgħu bihom, fejn sfortunatament qed iwasslu għall-mewt tal-persuni. Preżenti għal din il-qudies kien hemm l-ogħla awtoritajiet tal-pajjiż fossum il-President tar-Repubblika George Vella u l-Kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech. Intant din is-sena qed titfakkar ukoll l-40 anniversarju minn meta l-Partit Nazzjonalista mmexxi minn Edi Fenek Adami sejjaħ lil poplu għall-jum ta' resistenza passiva bi protesta favur id-dritt tal-poplu li ddeċidi skont ir-rieda tal-maġġoranza, prinċipju bażiku f'demokrazija vera. Ftit xhur qabel f'Diċembru tal-1981, maġġoranza assoluta tal-poplu kienet ivvutat favur bidla fil-gvern, iżda d-babis tal-gvern tal-Labor fid-distretti elettorali waslu għar-riżultat pervers ta' maġġoranza ta' ġiet fil-parlament favur il-Labor. Fl-imnara ta' 40 sena ilu l-Partit Nazzjonalista ħareġ direttiva biex il-poplu jipprotesta u jieqaf minn kull tip ta' xogħol. Dak iż-żmien l-imnara ma kienieċ festa pubblika għaliex il-gvern tal-Labor kien neħħa sensiela ta' festi pubbliċi, inkluż Indipendenza is-7 ta' Ġunju l-imnarja u oħrajn. Kienu għelu fil-ħaddiem u self-employed illi wieġbu għas-sejħa ta' Edi Fenek Adami bil-gvern tal-Labor li reaġixxi bl-akbar brutalità possibbli e kif issospenda eluf ta' ħaddiema mix-xogħol u eluf ta' liċenzji ta' negozji. Dan wassal biex il-kampanja ta' reżistenza aktar ħraxet u l-Partit Nazzjonalista beda jiġbor flus u jien lil ħaddiema self-employed u l-familji tagħhom li spiċċaw għal xhur sħaħ mingħajr paga.